Kulħadd għandu l-potenzjal tiegħu. Dan huwa l-appell ta' Rosella Grima, ta' żagħżugħ ta' 23 sena bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Hija sfida, imma jiena nemmen li l-isfidi titilqahom u kull opportunità tittoħodha. Rosella spjegat kif minn teta żgħira bina minn dejjem kien jattendi skejjel inklusivi. Skejjel illi fihom dejjem ingħata l-attenzjoni u sab nies li jieħdu ħsibu sew. Mbagħad ta' 22 hemmhekk jibdew daqsxejn il-problemi issa fejn ħajmur. Il-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ qed tipprovdi taħriġ anke lil dawk li qed jirreġistraw għax-xogħol u huma persuni b'diżabilità. Dan taħt programm ġdid ta' Sheltered Workshops u li għandu lan iwassal biex persuni b'diżabilità isibu impjieg. F'dawn il-workshops li huma mingħajr ħlas joffru wkoll servizz ta' trasport b'xejn għal dawn il-persuni li jieħdu sehem, xi ħaġa li tagħti serħan il-moħħ lill-ġenituri tagħhom. B'sodisfazzjon l-om qalet li bina ilu għal dawn l-aħħar 3 xhur jattendi għal dawn il-workshops. Huma żgħażagħ ikollhom il-job coach magħhom, jiġifieri dawn għandhom l-għajnuna magħhom. Jgħinuhom biex jagħmlu jkun hemm kumpanniji li jagħtu x-xogħol u dawn iż-żgħażagħ jistgħu jagħmlu dan ix-xogħol bl-għajnuna tal-job coaches. U r-riżultati qegħdin jidhru, tkompli tgħid l-om. It-tifel jidher li hu kuntent, iqum, imur kuntent, jiġi lura kuntent, anki affarijiet oħra li qegħdin nagħmlu qed narah it-tifel qiegħed iktar kalm. Għalhekk Rosella tappella biex ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu ma jaqtawx qalbhom. Nikkoraġixxi ġenituri oħrajn illi għandhom dawn iż-żgħażagħ li qegħdin id-dar biex jagħmlu kuraġġ, naf li mhux faċli, naf li forsi tajtu massa t-tifel tiegħi jista' jaħdem, naf għax għaddejt minnha jiena, però kulħadd għandu l-potenzjal u bl-għajnuna, aħna nafu li hemm l-għajnuna, dawn mhumiex se jkunu waħedhom, jagħmlu kuraġġ u jibatuhom